Għaliex ħadd ma jindirizza l-fatt li l-pjanti ta' Santa Luċija fuq il-website tal-Awtorità tal-Ippjanar huma gidba sħiħa. Kif huwa tajjeb dan? Qed tassew insiru daqshekk omja li nħalluhom jagħmlu li jridu. Kien dan it-ħassib li membru fil-grupp fuq Facebook 4 Hour Trees għajmet fir-rigward ta' dak li qed jiġri f'Santa Luċija, proġett ieħor ta' Infrastructure Malta li kull ma jmur qed ikompli qajjem aktar kontroversja fil-waqt li għal darb'oħra ir-residenti qed jibqgħu jiġu injorati mill-Ministru Ian Borch u t-tim tiegħu u anke mill-Kunsill Lokali stess li jidher li qed jaħbi lill-Gvern flok jieħu n-naħa tar-residenti. Dawn il-pjanijiet juru li parti żgħira biss mill-bidu tal-mogħdija kienet se tintuża biex il-ġonta titjieb. Jidher li l-Gvern għamel dak kollu li seta biex jaħbi l-verità sakemm kien tard wisq biex jitwaqqaf dan il-massakru. Forsi huwa minnu li ħadd ma oppona dan il-proġett fi żmien stipulat kif qal Ian Borch, però ir-residenti qed jgħidu li kienu żgwidati u mhux għax ma kinux kontra l-proġett. Ta' żgur ħadd ma oppona l-proġett kif qal Ian Borch, iżda mhux minħabba l-gideb li qed jipprova jitma' lin-nies, jiġifieri li kulħadd kien favur il-massakru tas-siġar u tneħħija ta' korsa li bilkemm kellha sentejn fuqha, imma sempliċement għax konna żgwidati, imqarqin u b'informazzjoni ħażina. Tantu hekk li sal-lum stess il-pjanti fuq il-website tal-awtorità ma jirriflettux il-bidliet li qed iseħħu fuq il-post. Kompli tajt din ir-residenta fost ħafna kummenti ta' nies li qablu magħha. Bosta residenti fil-fatt ippruvaw jistaqsu lill-Kunsill Lokali iżda żvijaw mill-mistoqsijiet u żejnu r-risposti tagħhom bi kliem sabiħ bħal din hija immaniġġjata minn professjonisti. Fuq l-istess post din residenta qalet li ġiet kompletament injorata u baqgħet bla risposta mill-Kunsill Lokali li suppost qiegħed hemm għal ġid ta' residenti u bħala vuċi tagħhom. Il-Kunsill Lokali ta' Santa Luċija wkoll irċieva bosta mistoqsijiet fuq il-paġna ta' Facebook tagħhom. Ir-residenti staqsew biex jaraw il-pjanti għal mogħdija ġdida, però huma sempliċiment wieġbu li il-pjanijiet huma fuq il-website tal-Awtorità tal-Ippjanar sa fejn jafu huma. Xhieda li lanqas biss kienu ċerti minn fejn kienu ġejjin il-pjanti ta' proġett fil-lokalità tagħhom stess.